Minkejja li s-sena u nofs ilu il-kap nazzjonalista Adrian Delija wiegħed mod ġdid għall-Partit Nazzjonalista, il-mod ġdid ma reġiex u bħal ta' qablu xorta baqa' jattakka l-istituzzjonijiet Maltin. Din id-darba kien imiss lill-Bank Ċentrali ta' Malta, fejn waqt il-programm Sorsi Informati ta' Joe Micallef ġie allegat li fil-festin tal-miliet tal-istess bank diversi ħaddiema infexxew jgħidu Viva l-Labour. Il-ġurnalist investigattiv tagħna Joe Micallef xi ħadd għaddi l-informazzjoni u anki provi ta' x'ġara fil-parti tal-miliet tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Ejja naraw. Sorsi informati fil-Bank Ċentrali ta' Malta fl-aħħar ġimgħat tkellmu magħna b'mod repetut dwar dak li qed jiġri fl-istess Bank Ċentrali. Waqt dan il-filmat bla kulur u bistampa mżelġa instemmet tidwilajta Viva l-Labour bil-preżentatur tal-programm ta' Net TV jerġa' jikkonferma li n-nies fil-filmat kienu wħud mill-ħaddiema tal-Bank Ċentrali. L-attenzjoni fuq is-sitwazzjoni fil-Bank Ċentrali ta' Malta reġgħet intefet wara li fil-jiem tal-miliet kien organizzat il-festin annwali tal-Bank Ċentrali li spiċċa ddeġenera bil-kant Viva l-Labour, Viva l-Labour. Dakinhar ħaddiema laburisti magħrufa spiċċaw jittelgħu fuq l-ispallejn u jiżżefnu quddiem dawk kollha preżenti. Madankollu dan kollu ġie mgiddeb ċaru tont meta waqt il-programm Pjazza ġie żvelat kif dan il-filmat huwa mbabas. Fil-fatt dawk li jinstemaw jgħidu fil-filmat ma kinux ħaddiema tal-Bank Ċentrali iżda kienu aġenti tal-Partit Laburista jiċċelebraw rebħa oħra storika mis-sala tal-voti fin-Naxxar. Fl-istess filmat saħansitra instemma t-taħbit mal-Perspex li hemm armat fl-istess sala. Ejja naraw. Ftit tal-minuti wara li Net TV ħareġ b'din il-fake news, il-mistieden ewlieni fl-istess programm kien l-eks diriġent tal-Bank Ċentrali Chris Patch. Minkejja li kien mistieden sabiex jitkellem fuq il-governanza tajba fil-Bank Ċentrali, 3 snin ilu Patch kien kostret jirriżenja wara li nqabad jispjuna għall-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenek. Dakinhar il-ġurnal It-Torċa kien irrapporta kif Patch, flimkien ma' numru ta' esponenti oħra qrib il-Partit Nazzjonalista fl-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji u fl-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kienu qed jillikjaw rapporti interni qabel ma jiġu ppubblikati jew saħansitra murija lill-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.